Dawn huma ritratti tal-attur ċelebri Brad Pitt ġenerati bl-intelligenza artifiċjali u li bihom frodisti rnexxielhom jingannaw bosta persuni fosthom Franċiża li ħallsithom 830,000 euro. Intervistat fuq il-programm Ras Imbras li xandar fuq TVN Plus, il-professur Alexej Dingli tkellem dwar dan il-fenomenu u spjega li biftit sekondi vuċi jew inkella filmat faċilment jinħolqu dawn id-deepfakes. Ftit kliem, ritratti u filmati folots iżda qrib sew ir-realtà. Illum saru b'saħħithom ħafna. Ġifieri, pereżempju jekk jiena rrid niklonja lilek, tajjeb, jiena mmur insib programm tiegħek fuq television bi 3 sekondi tal-vuċi tiegħek nista' niklonjak permezz tal-AI. Għax dawn l-għodot isiru ħafna iktar sofistikati, llum anke tirċevi emails tal-iskem il-Malti tagħhom kważi tajjeb, kważi perfett, mela importanti li n-nies joqgħdu sibha mit-tajnej. Lilin mill-frodi, dawn ir-ritratti u filmati folots qegħdin jintużaw ukoll għal skopijiet ta' miżinformazzjoni. Mistoqsi dwar il-ħtieġa ta' regolamentazzjoni fl-isfond ta' tħassib serju li qed jitqajjem madwar id-dinja, il-professur Dingli qal li r-regolamentazzjoni hija importanti, iżda jeħtieġ jintlaħaq bilanċ biex ma tixxekkilx l-innovazzjoni. Fil-waqt li rridu nippuxjaw ir-regolamentazzjoni biex nipproteġu, però bħala kontinent irridu wkoll ninvestu fl-intelligenza artifiċjali, ħalli aħna mhux niddependu fuq għodot ta' ħaddieħor, imma jkollna l-għodot tagħna Ewropej li nistgħu nużaw b'mod sigur ġewwa l-Unjoni Ewropea. Fl-2024 fl-Unjoni Ewropea ġiet imnedija l-AI Act li apparti li tirregola l-AI fuq livell nazzjonali u Ewropew għandha lan li tindirizza r-riski u tipprojbixxi prattiċi malizzjużi.